l-20 sena tal-ikirix, min april fuq 1. E kif ninsabu fil-periodu tal-ġimma l-kbira, bditt it-ten bil-isem ta' sakro kontemporanjo, li tinkludi sitax il-pittura marbutin ma siltit mirra rakon tal-passjoni ta' Kristu u għad-disin tradizjonali. L-esebizjoni min l-artist Kurt Friġiri fil-kazin Nikolo Izzward tal-Mosta tikkonsisti minn min xo l-artistiku mamul bizzejt fuq it tila bi' teknika alla prima u bluzu ta' palet knife. L-aktar pittura li t-spikka id-dik relatata ma ċena, blisem ta' novissima ċena. Li fil-waqt li jem bosta aktar xoliet li pasċu lajn fostom dawk ta' redentur il-kurċifiss, l-irxoċt, id-doluri fost oħrajn. L-artist ta' narendi kont 50 klim ta' t-inkludi din il wirja Fil-waqt li st kol kif ħafna mi xoliet li pitter jitħol ħafna fid-dettal tal-uċuħ. L-isem taħħu sagru kontemporanju għazil għas-sempliċi raġuni li għal dazminiet tal-ġumma kbira u ġumma u nixbor kollox f-16 il-pittura li ovvjament għandhom il-passjoni ta' signa Ġesu Kristu u siltiet minn doluri redentur għaw ħafna diversi plas li għaw u koll għad-disin tradizjonali. Friggiri appella lil kulħad biex jieħu l-opportunità u jżur din il-wirja mill-Lisba li fadlila sal-ġimgħa l-kbira.